Illum se naqralkom l-istorja ta' Matthew Kallus ta' José Muscat Azzopardi. Hija storja imqanqa ħafna li tiġri fi żmien il-kavallieri, fi żmien meta propju il-kavallier Jean de la Valette kien laħaq Gran Mastru. Hekk hija storja ta' imħabba, tradiment, għaldaqstant qedtilkom hija storja imqanqa ħafna. Għaldaqstant ejja nibdew ħalli naraw sewwa sew min huwa dan Matthew Kallus. Kienet għodwa sabiħa ta' Jannar, waħda minn dawk il-għodwiet li fix-xitwa is-sema ta' Malta biss jaffjati minnhom. Iż-żiffa li kien hemm kienet tħarrek il-weraq tas-siġar u l-asafar li bdew jittajru minn bejt għal ieħor żiedu l-ġmiel bl-aqjies ta' dik il-għodwa. Ma tbeġbix wieħed żagħżugħ daħal l-imdina u baqa' sejjer fuq is-sur li jagħti għan-naħa tal-Mosta. Bejn ferħan u bejn ħosbien qatt jitaxxaq b'dik il-għodwa tant sabiħa. Sewwa sew fuq l-ewwel bieb ta' triq San Pietru wara l-ħġieġ magħluq ta' tieqa żgħira, nofsa moħbija qalb il-frijej tal-liedna, kienet tidher xbejba ta' xi 20 sena, medija f'biċċa ħjata li kellha f'idejha. Dak iż-żagħżugħ kien ta' sikwit jerfa' rasu leha, jitniegħat u jerġa' jħares band oħra. F'daqqa waħda ż-żagħżugħ sema ħoss joqrob lejh li ġelu jiċċaqlaq minn fejn kien biex jara minejn huwa ġej. Malli tefajnieh fil-wied ta' taħt is-sur lema raġel riekeb fuq żiemel imlebbet ġej ma' triq li msalba għal pleliqi tieħu mill-ħruġ il-Mosta għal-mina tal-Arreqin. Iż-żiemel li kien tilab kemm kellu saħħa wasal taħt is-sur u baqa' dieħel ġol-mina imnejn ġibet għal foss. Iż-żagħżugħ malajr induna min kien dak ta' fuq iż-żiemel. Bil-ħsieb li ma jħallihx jara hemm, iż-żagħżugħ niżel minnu fih minn fejn kien u qajla ġibet għat-triq tal-imħażen. X'kien wasal sewwa quddiem it-tieqa ta' dik iġbejba, il-ħġieġ tbexxaq u ħarġet minna id ta' mara li qatet fera żgħira mill-liedna u xeħtita għat-triq. Iż-żagħżugħ ġera l fuqha tbaxxa għaliha mettidu biex jerfaħħa iżda id oħra ħatfita qablu. Kienet id dak ta' fuq iż-żiemel li wasal bġirja waħda l fuqu. Malli dan qabad il-liedna u ressaqa lejn imnieħru, dar kisaħ lejn iż-żagħżugħ u kollu daħkani qallu "X'minnek tabib, kif tħossok dalgħodu?" "X'hemm?" wieġeb iż-żagħżugħ li donnu rid idawwar il-kliem. "X'aħbarijiet għandna mill-birgu?" "Ħallina mill-birgu u toqgħodx iddawwar il-kliem, għid li ċaru tont li għandek bżonn ta' din il-fera liedna. Ħa, ħuda, inti tabib forsi għandek bżonna biex tagħmel xi duwa biha u tfejjaq xi marda, min jaf." U reġa' beda jidħak mill-ġdid. "Jidhirlek li jien għandi ħsieb iċ-ċaj dalgħodu, għid li x'għandna mill-ġdid. Mażara u Kavalà għamlu xi ħaġa?" staqsih iż-żagħżugħ. "X'Mażara u Kavalà, stajtu xissibu t-tnejn iktar għażżina minnhom?" "Imħatra li ġabdielhom, iżda għandna minnu iżjed tal-ħila minnhom u għandna aktar milli jaħsbu huma", qallu t-tabib żagħżugħ. "Kemm nixtieq li jirnexxielna nwettqu dak li tħallna għalih. Jien naf li jekk ninkixfu ngħaddi ħajti f'qiegħ ta' ħabs u forsi nieħu l-mewt ukoll, imma l-ġid ta' Malta tagħna irrid nagħmel kollox, xejn ma nibża nħalli ħajti biex neħles lill-art twelidi. Jiena wkoll għalkemm m'iniex Malti għandi mħabba kbira l din il-gżira għax il-Maltin huma nies ta' min iħobbhom u lili għamluli wisq ġid. Jiena wkoll ma nistax inġerraħ iżjed l-arroganza tal-kavallieri." Dik iġbejqa tat-tieqa kienet Imperja Kassar. Dak iż-żagħżugħ kien it-tabib Matthew Kallus, l-ieħor kien Gaspru Dallas. U hekk hu l-ewwel kapitlu jintroduċina għal dawn it-tliet karattri interessanti ħafna din it-tfajla li tkun miġġielda ħafna Imperja Kassar, dan it-tabib u l-ieħor Gaspru Dallas li it-tlieta li huma involuti fi storja mimlija demm, fi storja ta' komplotti u fi storja ta' swit il-qalb. Nistedinkom taqrawh u tgħiduli wkoll x'dilkom minn dan il-klieb. Sa frattant, insellmilkom.